sanaħar tas-sena mistennija li jitlestew xogħlijiet ta' rinnovar u bini ta' esperjenzi ġodda fil-Lascaris War Rooms. Minn dawn il-kmamar fl-eqel tat-tieni gwerra dinjija l-alleati permezz tal-qawwiet Ingliżi f'Malta ikkoordinaw l-operazzjonijiet tagħhom fil-Mediterran. Iktar tard tmexxiet ukoll minn dawn il-kmamar l-invażjoni tal-Italja. Din l-attrazzjoni iżruha 700,000 turist kull sena. Il-kap eżekuttiv ta' World Artna Mario Farrugia qal li fost oħrajn se jinbena mużew ġdid. Ser tiġi upgraded biex niftehmu. U ser nagħmlu re-engineering tal-interpretar tagħha sabiex tallaċċa ma' inizjattiva oħra ġdida li huwa l-Operation Husky Museum. L-Operation Husky kienet fil-fatt l-isem tal-operazzjoni alleata li fl-1943 invadew matula, invadew l-Isqallija u daw il-liberazzjoni tal-Ewropa. Dan kollu propju ġi l-lonċijat biex najdu jekk jew kellha ġi koordinat minn Malta, propju mill-Lascaris War Rooms. Qed issiru wkoll estensjoni tas-Saluting Betri, fejn bħala parti minn din l-attrazzjoni l-ġdida se jkun mużew ukoll dwar l-istorja tal-ħin. Farrugia spjega li din torbot mal-attrazzjoni militari għaliex il-kanuni kienu wkoll jisparaw sabiex jindikaw il-ħin tal-ġurnata. Taħt il-borza ser ikun hemm mużew dedikat jew kellha wirja mużejali dedikata l-istorja tas-Saluting Betri u koll għal-funzjoni tal-kanun tal-ħin, ġifiri Time Gun. Fil-fatt da sajkun jismu Time Gun Museum. Da sajkun post fejn ħajkun hemm ġabra ta' artillerija tal-epoka li kienet tintuża fil-fatt fil-Saluting Betri, uniformijiet, dokumenti u strumenti, per eżempju, illi kienu jintużaw fil-fatt fl-operat ta' dawna il-kanuni. Ix-xogħlijiet qegħdin isiru b'investiment ta' 115,000 euro minn fond tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Dawn se jkunu qegħdin jgħinu lill-Fondazzjoni World Artna li kawża tal-imxija tal-Koronavirus qed taffaċċja numru ta' sfidi. Il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli sostniet li minn barra li jgħin fis-sostent ta' attrazzjoni turistika, il-Gvern qed jara li tejjeb il-prodott turistiku u joħloq niċċa turistika ġdida marbuta mal-istorja militari. F'dan iż-żmien kajman ta' sfida internazzjonali, l-MTA flimkien mal-Fondazzjoni qegħdin ninvestu mhux biss 115,000 għal dawn iż-żewġ proġetti, imma wkoll biex it-turist meta jiġi f'pajjiżna jkun qed jara prodott aħjar. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Belt awgura li dawn l-inizjattivi jkomplu jsaħħu t-turiżmu fil-Belt Valletta li tattira 95% ta' turisti kollha li jżuru pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.